Skont l-Uffiċċju Meteoroloġiku tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, it-temp mill-ħamis mistenni jinħass ferm aktar kiesaħ milli kien sissa. Fil-waqt li l-erba' temperatura nħasset daqs li kieku kienet 19 grad Celsius, il-ħamis it-temperatura mistennija tinħass 5 gradi inqas u tinżel għal 8 gradi Celsius tul il-lejl. Tul il-jiem li ġejjin mistenni jkollna temp li soltu naraw fl-ewwel ġur tas-sena. Il-ħamis mistennija mal-tempata bir-ratu x-xita. Nhar il-ġimgħa mistennija ħalbit tax-xita iżolati b'riħ qawwi. Nhar is-sibt se jkollna ħalbit iżolati tax-xita u nhar il-ħadd se jkollna x-xita u s-sajjetti. Anki l-bidu tal-ġimgħa d-dieħla se jkun karatterizzat mill-maltemp. Nhar it-tnejn mistennija xita u sajjetti u nhar it-tlieta se jkollna ħalbit tax-xita iżolati. Nhar it-tlieta l-inqas temperatura se tinżel għal 7 gradi Celsius. Skont bassara tat-temp privati se jinħass saħansitra daqs li kieku it-temperatura se tinżel għal grad wieħed taħt iż-żero. Tul il-jiem li ġejjin ir-riħ mhux se jkun inqas minn forza 5 u nhar il-ġimgħa li ġej se jkollna riħ li jonfoħ mill-punent il-biċ u li jilħaq forza 7, jiġifieri qawwa ta' rifnu. Dan ifisser baħar qawwi ħafna b'mewġ li kapaċi jilħaq bejn it-13 u 19 il-pied.